Jien ma naqta' qalbi minn xejn l-ewwel nett, jiġifieri il-kondizzjoni tillimitani xi ftit pereżempju biex tagħmel ċertu movimenti sempliċi bħal tħawat mag tal-kafè pereżempju, imma tidra timmitiga s-sitwazzjoni biex tgħix biha u tikkumbatti dawn is-sintomi b'mod pożittiv. Lorenz Vento għandu 46 sena u ilu jibati mill-kondizzjoni tal-Parkinson's 6 snin. Minkejja dan huwa jisfida din il-kondizzjoni permezz ta' attivitajiet varji li torganizza l-għaqda volontarja Step Up for Parkinson's. Marija Borch, coach u occupational therapist fih dan iċ-ċentru, spjegat li jsir assessjar ġenerali li jarbel kull aspett tal-ħajja. Aħna nisħu ħafna wkoll fuq il-caregiver, fuq il-raba tal-pazjent, għaliex huma ovvjament ikunu qegħdin jgħixu s-sitwazzjoni u l-kundizzjoni magħhom ukoll. Intant, l-organizzazzjoni volontarja Step Up for Parkinson's ħabbret l-inizjattiva annwali Sports for Parkinson's, bilan li jiżdied l-għarfien dwar il-benefiċċji li għandu l-isport għal min ibati b'din il-kondizzjoni. Adrian Asa, il-moħħ wara din l-inizjattiva u persuna mitħla fil-qasam sportiv, spjega kif statistika uffiċjali turi li r-rata ta' persuni bil-kondizzjoni tal-Parkinson's qed tiżdied b'1% fix-xahar. Wara l-ewwel darba kont ċettiku, it-tieni darba komplejt saħħaħt il-konvinzjoni tiegħi kemm l-isport huwa għodda b'saħħitha għaliex jaqgħad in-nies anki f'mumenti ta' solidarjetà. Verament nemmen li jiena għandi l-Parkinson ma l-Parkinson m'għandix lili. Għalhekk, bħallum xarejn se tkun qed issir maratona fuq it-televiżjoni bilan li jiżdied l-għarfien dwar is-sintomi tal-kondizzjoni u jinġabru fondi għaċ-ċentru tal-Parkinson's bilan li fih isiru attivitajiet sportivi vari fosthom badminton, boxing, futbol, table tennis u arti marzjali.